Il-Gvern tal-Labor għad m'għandux soluzzjoni dwar is-serq fil-kontijiet tad-dawl. Ammissjoni ċara u tonda mill-Ministru responsabbli mill-Enerġija Mirjam Dalli illi għax għadu ma offra l-ebda soluzzjoni għaċ-ċittadini Maltin u Għawċin, il-Gvern ta' Roberta Bela baqa' jipprova jitfa' l-ħtija fuq il-Partit Nazzjonalista għal sistema illi l-Gvern stess ma jafx kif iħaddem jew iħaddem kif jaqbillu għaskapitu tal-but tal-familji Maltin u Għawċin. Din il-konferma li waslet mill-Ministru qrib ħafna ta' Roberta Bela tant illi l-Prim Ministru stess talaba titlaq mill-Parlament Ewropew għax rieda tkun fil-Parlament Malti u tmexxi dan il-Ministeru importanti, turi b'mod ċar illi sissa min suppost joħroġ bis-soluzzjonijiet għal ġid tal-poplu għadu mitluf dwar kif se jkunu qed jintroddu lura l-flus misruqa u aktar minn hekk kif mhux se jkomplu jinsterqu. Għadda sajf soluzzjoni għas-serq fil-kontijiet ta' dolu ma sibtu? Meta inkolna il-soluzzjoni lesta, ħnantu għall-nies. Il-poplu Malti ilu 3 snin jisma' l-weda ta' soluzzjoni għal din il-kwistjoni minn żmien it-tmexxija tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat, madra kollu s-serq fil-kontijiet tad-dawlu l-ilma għadu jissokta. Minnati għaw il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg diġà mela ċara il-gvern ġdid immexxi minnu jagħti l-flejjes kollha lura lill-poplu illi nsteraq b'mod sfaċċat mill-gvern tal-Labor. Fil-waqt il-gvern ġdid nazzjonalista jkun kommess illi jnaqqas il-prezzijiet tal-enerġija b'mod sinifikanti, partikolarment bil-korrezzjoni tal-mekkaniżmu illi bih jinħadmu il-kontijiet.